Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel xarejn tas-sena il-Fond Konsolidat tal-Gvern irreġistra surplus ta' kważi 19 miljun euro. L-istatistika turi li meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet, it-tħul tal-Gvern żdied b'aktar minn 36 miljun euro, waqt li n-nefqa tal-Gvern żdiedet bi ftit aktar minn 48 miljun euro. Imqabbel mal-istess xhur tas-sena li għaddiet, it-tħul tal-Gvern kien jammonta l kważi 658 miljun euro, żieda ta' kważi 6% meta mqabbel mal-istess xhur is-sena li għaddiet. Iż-żieda fit-tħul tal-Gvern kienet dovuta l-aktar għal żieda ta' kważi 34 miljun euro fit-taxxa tal-VAT u 24 miljun euro fit-taxxa ta' tħul. Kienet irreġistrata żieda wkoll ta' kważi 17 miljun euro mill-bolla li hija riflessjoni ta' aktar nies fis-suq tax-xogħol. Mill-banda l-oħra ġie reġistrat tnaqqis ta' kważi 5 miljun euro f'liċenzji, taxxi u multi. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li n-nefqa tal-Gvern żdiedet minn 591 miljun euro għal 639 miljun. Matul l-istess perjodu l-pis tad-dejn naqas b'aktar minn 261 miljun euro jew b'4.6%. B'reazzjoni l-Gvern qal li meta mqabbel mal-aħħar sena tal-Amministrazzjoni Nazzjonalista, it-tħul tal-Gvern żdied b'81% waqt li n-nefqa tal-Gvern żdiedet bin-nofs meta mqabbel mal-istess perjodu. Qal li bis-saħħa ta' dawn ir-riżultati, il-familji Maltin qegħdin igawdu minn opportunitajiet akbar u kwalità ta' ħajja aħjar. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li dawn ir-riżultati juru l-impenn tal-Gvern li jkompli jirreġistra bilanċ fil-finanzi tiegħu waqt li jkompli jnaqqas il-pis tad-dejn.